Bosta huma dawk li wara l-festi tal-miliet l-ewwel riżoluzzjoni li jagħmlu tkun li jibdew id-dieta. Però tajjeb li d-dieta tkun waħda bilanċjata u ma tagħmilx ħsara lil saħħtek. Meta wieħed jitkellem fuq dieta mhix dieta ta' ġurnata jew inkella ta' ftit ġimgħat, hija dieta li inti tadatta fl-istil tal-ħajja tiegħek, fejn inti tħares lejn dawk in-nutrijenti li għandek bżonn u tagħmel dieta li inti tkun tista' tgħixha l-ħajja kollha tiegħek. Net News iltaqa' mat-tabiba Charmaine Gawċi li tkellmet magħna fuq kif għandna nagħmlu d-dieta u fuq kif din id-dieta għandha tkun dejjem magħmula preferibilment minn ikel frisk. Fid-dieta tiegħu ikollu mis-sitt gruppi ta' ikel li huwa tajjeb għas-saħħa tagħna. Nibdew miċ-ċereali li dejjem għandna nażlu dawk iċ-ċereali li huma whole grain u ma jkunx fihom daqshekk zokkrijiet. Għandna bżonn ukoll il-ħaxix u l-frott. Dejjem naraw li jkollna għall-inqas 5 porzjonijiet ta' ħaxix u frott fid-dieta tagħna ta' kuljum. Barra minn hekk ukoll importanti li jkollna l-prodotti tal-ħalib li huma tajbin kemm għall-adulti u kif ukoll għandna bżonnhom għat-tfal. Barra minn hekk dawn il-prodotti tal-ħalib naraw li jkunu binqas xaħmijiet kemm jista' jkun. Nieħdu l-proteini mill-laħmijiet, mill-ħut u anke mit-tiġiġ. Barra minn hekk għandna bżonn ukoll ftit xaħmijiet u dejjem nażlu dawk ix-xaħmijiet li huma inqas saturati u dawk li fihom inqas trans fat. Intant, tkellimna wkoll fuq l-importanza tal-ilma u fuq kif għandna nżommu il-ġisem dejjem attiv. Tkellimna magħha fuq l-importanza li jekk se tieħu l-vitamini dawn teħodhom parir mingħand professjonista mediku jew xi ħadd li jkun studja fuq is-saħħa. Alicia Gallia li hija nutritionist ukoll iffukat fuq l-importanza ta' dieta bilanċjata. Importanti dejjem il-bilanċ fid-dieta. Nsemmu wkoll l-eżerċizzju, forsi wis probabbli dawn iż-żminijiet ukoll ma kenniex iċ-ċans li naqqasna ftit ukoll mill-eżerċizzju. Niftakru li jekk żidna xi pis ħajinżel malajr, mhux se jdum biex jinżel, u nerġgħu nidħlu fid-dieta li konna ta' qabel. Dieta bilanċata, dieta tajba, bikel tajjeb u niklu minn kollox. Hija tatna xi parir fuq kif għandu jkun il-konsum tal-ikel u fuq kif mill-ġdid għandna nerġgħu nirritornaw fir-rutina tas-soltu. Ma ninsewx li s-saħħa importanti, kemm jista' jkun nerġgħu nidħlu fir-rutina kemm jista' jkun malajr. Padlilna forsi dan l-aħħar 3 ijiem fejn ikollna forsi xi okkażjonijiet, imma nagħmlu data u nibdew niklu tajjeb. Basically l-aħjar dejjem trid tkun id-dieta bilanċata li ma ninsewx ma nippruvawx dieti li nneħħu l-karbodrati imma ndaħlu l-karbodrati tajbin, il-proteini u anke xi daqsxejn xaħmijiet tajbin ukoll. Min ikollu bżonn għajnuna jista' jagħmel kuntatt kemm mal-settur tal-promozzjoni tas-saħħa ma' tabib jew anke ma' nutritionist biex ikunu jistgħu jagħmlu dieta bilanċ u li ma tagħmilx il-ħsara. Għal aktar informazzjoni hemm ukoll in-numru 23 26 60 00 biex wieħed jitkellem mal-awtoritajiet tas-saħħa.